jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Il-kandidat nazzjonalista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew, David Agius, spiċċa nfixkel u aġitat waqt dibattitu fuq il-programm VOVA ta' Radio Malta, fejn ukoll infexx jattakka lill-Laburisti bħala mafja, inkluż l-eks Prim Ministru Laburista Joseph Muscat. L-eks Viċi Kap Nazzjonalista li ilu fil-Parlament sa mill-2003 kienet jiddibattiti mal-kandidat Laburista għall-Parlament Ewropew Daniel Attard dwar temi politiċi relevanti. U f'nofsu, u kolleddet li jitlaq il-barra meta affaċċjat b'argumenti pertinenti. Waqaf il-programm. Bonġu illum ma xqatu ħajja. Le, jaslu għaġġel. Le, qed ngħidlek jien. O le, weja Dave, mhux għandek ċans. Le, ġejja li. Ġejja lik, le, poġġi bil-qiegħed ejja. Mela. Din ma kienx l-ewwel darba li matul id-dibattitu għeddet li jqumu jitlaq dment li ma jingħatax l-ispazju li jitkellem. Iżda meta affaċċjat minn mistoqsijiet dwar il-viżjoni tal-Partit Nazzjonalista fl-Ewropa, baqa' jdawwar id-diskors biex jixerret il-mibeda u jattakka lill-Partit Laburista, b'mod speċjali lill-eks Prim Ministru Joseph Muscat. U nispera li ħadd ma jiddefendi dawn il-mafja? Daw mafja ta'. Daw jiddaħlu l-xulxin ma' xulxin biex int ma titkellimx, dak ma jitkellimx. Mafja. Iment qed tgħid li Muscat huwa mafja. Jien qed ngħidlek dan huwa target. Sa dan it-tant, wara li Agius beda jlaqlaq u jiddevja milli jirrispondi rigward id-difiża Ewropea, il-kandidat Laburista Daniel Attard fakkar lill poplu Malti li l-arma tiegħu u l-vot ta' nhar 8 ta' Ġunju li ġej. Il-poplu fit-8 ta' Ġunju għandu l-aqwa opportunità, għandu l-aqwa arma, għaliex ħadd ieħor irid jinvesti fl-armamenti, aħna li ngħidulhom għandkom l-aqwa arma hija l-vot tagħkom. Għatu risposta lil min irid jieħodna lura, għatu risposta lil min xerret il-mibeda fost il-politiċi, għatu risposta lil min jiddeskrivi ex mexxej illi huwa mafja. Tikdibx, tkunx giddib, lil min irid jaħtaf il-poter akkosta kollox. Għalina il-pajjiż, mhux il-poter jiġi l-ewwel qabel. Mela,